Id-deficit ta' pajjiżna niżel għal 2.2% fl-2025 u waqt li dan mistenni jkompli jitjib fi żmien li ġej, ir-riżultatu saħansitra aqwa minn dak li kien bassar il-Gvern Malti stess u kompletament bil-maqlub ta' dak li repetutament tiddikjara l-Oppożizzjoni Nazzjonalista u l-esponenti tagħha. Waqt konferenza tal-aħbarijiet l-erba' filgħodu l-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana għamel analiżi teknika tal-kisbiet li saru sena l-oħra relatati mal-finanzi tal-Gvern. Iċ-ċifri joħorġu minn rapport tal-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea dwar il-qagħda fiskali ta' pajjiżna. Ir-rata tad-deficit tiegħu niżlet għal 2.2%. Irrid infakkar illi propju fid-diskors tal-budget tas-sena l-oħra kont qed illi l-figura tad-deficit illi konna mistennija ninfqu għas-sena 2025 kienet dik ta' 3.3%. Xi fisser dan? Dan ifisser illi d-deficit f'pajjiżna issa mhux niżel biżbrix, mhux niżel bi ftit taħt 3%, iżda niżel b'mod sostanzjali, b'mod konvinċenti. U qal li d-deficit fl-2020 jiġifieri fi żmien il-pandemija tal-COVID-19 kien 8.7% u minkejja l-għajnuniet kollha li nataw mill-Gvern dak iż-żmien u fis-snin ta' wara, inkluż l-akbar tnaqqis fit-taxxa sena l-oħra, id-deficit kompla jitnaqqas b'mod sostanzjali sena wara oħra. Il-Ministru enfasizza li s-sistema adottata biex id-deficit jonqos b'mod gradwali b'medja ta' 1.3% fis-sena kienet kruċjali biex l-ekonomija ma tistaġnax. U wkoll spjega fid-dettall li tkabbir ekonomiku li jista' jkollna fi żmien li ġej f'termini reali se jibqa' ta' aktar minn 6% sal-2030 minkejja l-isfidi internazzjonali. U ddikjaraw wkoll kif id-dejn bħala pis fuq il-prodott gross domestiku niżel għal 46.4% fl-2025 u sal-2030 mistenni jonqos taħt l-40%. Dan ifisser li mis-sena 2030 il-pis tad-dejn mistenni jmur lura għal dak fi snin design meta mqabbel ma kemm mistennija tikber l-ekonomija. Il-Ministru qal li dawn ir-riżultati kollha pożittivi wkoll jikkontradixxu kompletament id-dikjarazzjonijiet bla bażi tal-Oppożizzjoni li xahar wara li ieħor titkellem fuq il-kwistjoni tad-dejn nazzjonali. Dan meta fi 15-il sena ta' Gvern Nazzjonalista l-pis tad-dejn kien laħaq il-71% waqt li llum li max li qed jitħallas fuqu u fost l-inqas piżijiet li pajjiżna qatt kellu fl-aħħar 30 sena. Il-Ministru Caruana wkoll qabbel is-sitwazzjoni lokali ma' dik ta' pajjiżi oħrajn fl-Unjoni Ewropea fejn sostna li Malta għandha l-10 l-inqas rata ta' dejn. Semma kif l-aħħar jiem ġimgħat individwi u midja pruvaw idaħlu d-dubju fuq il-finanzi tal-Gvern. Iżda joħroġ biċ-ċar li dan hu nuqqas tarfien dwar kif jaħdem il-qasam fiskali tal-Gvern jew inkella jridu jqarqu bin-nies. Tenna li l-aqwa risposta huma r-riżultati stess mill-ħidma nazzjonali waqt li fis-snin li ġejjin id-dejn se jistabbilizza u tkabbir ekonomiku se jilħaq 30 biljun euro. Jiena mit-taħdidiet li jkolli kemm mal-credit rating agencies kif ukoll anke mal-istess nies li jkunu ġej mill-Kummissjoni Ewropea xi ħaġa li dejjem jgħidulna hija nemnukom fli tgħidulna għaliex dak kollu li qedtulna matul dawn l-aħħar snin dejjem seħħ, anzi mortu oltre mill-aspettattivi tagħna. U naħseb dan hija il-prinċipju fundamentali ta' kollox, il-kredibilità. Il-kredibilità li dan il-Gvern għandu fil-qasam tal-maniġjar tal-finanzi tal-Gvern, l-ebda Gvern ieħor qatt ma kellu ma'